Fil-parroċċa ta' Ħaltarxin se tibda tingħata għajnuna professjonali u emozzjonali lill-ommijiet li għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli waqt it-tqala flimkien mal-missirijiet. Il-ġenituri se jingħataw l-għajnuna meħtieġa permezz ta' appoġġ emozjonali, kura pastorali, counseling u provvista ta' oġġetti għal qabel u wara twelid tat-tarbija. Dan is-servizz bl-isem ta' Gift se jingħata mill-parroċċa ta' Ħaltarxin minn ġewwa Dar Nazzaret b'kollaborazzjoni mal-fondazzjonijiet tal-Life Network u St. John Antid u Caritas Malta. L-Arċipriet tal-parroċċa qal li l-proġett twilet minn suġġeriment waqt il-paniġirku tal-festa tal-Lunzjata biex il-parroċċa ta' Ħaltarxin tkun santwarju tal-ħajja umana sa mill-ewwel mument ta' tnissil u għata eżempju tanġibli ta' esperjenza li ltaqa' magħha fl-aħħar jiem. Ftit tal-jimilu ġiri mara b'żewġ tfal, tifel b'diżabilità, wieħed minnhom, kienet relazzjoni, temet relazzjoni u bdiet relazzjoni oħra u nqabdet ilha bit-tielet tarbija. U l-partner tagħha qalla nikkonsidraw li ntemmu din il-ħajta ta' din tarbija. U din il-mara deċidiet li tkompli tqala u talaq imma jkompli din it-tqala. Dr. Mirjam Xiberras mill-Fondazzjoni Life Network qalet li l-Knisja għandha tkun il-post fejn kull ħajja tiġi ċelebrata mingħajr ebda ġudizzju. Aħna bħala fondazzjoni nipprovdu kull sapport għal dawn l-inizjattivi. Jiġifieri fejn jidħol counseling, fejn huwa għajnuna lin-nisa u anke lesti li nduru l-parroċċi nagħtu s-sapportan anke permezz tal-counselor tagħna. Nora Maċelli mill-Fondazzjoni St. John Antid qalet li l-għajnuna f'waqta salva l-ħajjiet u toffri tama biex persuna tħares il-qoddim b'kuraġġ u b'dinjità. Aħna niffukaw fuq ħtiġijiet ta' individwi u familji li għandhom problemi komplessi u fit-tul li jieħdu snin. U tul is-snin rajna ħafna persuni li jkunu f'sitwazzjoni fejn minħabba nuqqas ta' għajnuna jagħmlu deċiżjonijiet li wara jiddispjaċihom. L-Arċisqof Charles Xikluna qal li dan is-servizz huwa sinjal ieħor tal-għajnuna li tagħti l-Knisja lil min ikun għaddej minn żmien diffiċli. Irridu nirrispettaw il-libertà dak li jkun u l-mixja tkun flimkien. Ħafna drabi il-bniedem iħossu waħdu quddiem sitwazzjoni li mhux dejjem ikun faċli tista' tkun ikkomplikata. Dan huwa sinjal ukoll li aħna qegħdin nagħmlu xibka ta' għoża u ta' wens għal xulxin. Fil-futur qrib dan is-servizz se jkun estiż b'counseling pastorali u servizz spiritwali mid-dar parrokkjali u bil-ftuħ ta' kappella tal-adorazzjoni li tkun miftuħa 24 siegħa kuljum.